Aktar minn 16,000 negozju rċevew l-applikazzjoni u bdew japplikaw għar-rifużjoni tal-Kera skont skema li kienet ħabbret fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li kien ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela f'Ġunju li għadda. Il-Malta Enterprise bdiet tilqa' l-applikazzjonijiet għal din il-miżura li tiswa 45 miljun euro. Bil-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise FARRUGIA qal li fl-ewwel jum kienu eluf li applikaw. Sissa kien hemm eluf li applikaw għaliha, inħeġġu però biex kulħadd ikun attent illi once li jirċievi l-email mingħand il-Malta Enterprise ikun jista' jagħmel l-applikazzjoni tiegħu biex imbagħad jibda proċess fejn Malta Enterprise tkun qed tipproċessa u tevalwa il-negozji li jkunu qed japplikaw għal din l-iskema. Il-miżura għar-rifużjoni tal-Kera se tkun qed titħaddem b'sistema ta' skali skont kemm il-ħaddiem timpjega l-intrapriża u kemm il-kera għandha. Kumpanniji li jħaddmu sa 9 impjegati u għandhom kirja waħda se jieħdu sa 2500 euro, filwaqt li kumpanniji li jħaddmu aktar minn 40 impjegat se jdaħlu sa massimu ta' 7500 euro. FARRUGIA fakkar ukoll fl-iskema sabiex b'mod awtomatiku in-negozji jirċievu rifużjoni sa massimu ta' 50% fuq il-kont tad-dawl tax-xhur ta' Lulju, Awwissu, Settembru. Ħriġna żewġ settijiet ta' emails li rċivew madwar 16,000 kumpanija fejn tru dik l-email b'mod awtomatiku dak li jkun jagħmel applikazzjoni u jkun jista' japplika għal l-iskema ta' sussidju kemm tal-kont tad-dawl fuq Lulju, Awwissu, Settembru u anke fuq ir-renta fuq il-kera fuq perjodu ta' sena.